il-gvern ħabbar l-introduzzjoni ta' pakket leġizlattiv robust li jolqot l ħaddimata ta' pjattaformi digitali fl-imkien ma' liġi li tassigura kondizjoniet ta' xol trasparenti u prevedibli. Dan tħabbar waqt konferenza tal aħbarijiet indirizzata mis segretarju parlamenti għad dialogu soċjali NDL li għalli dawn un sejkunu għet żmien fizmin tletċur u għaspiega li bekk il-gvern għet jimplementa mizur elettorali oħra fl f tċur ta' din il-leġizlatura fil-waqt li se jirregola fenomenu ġdid ta' li kiber bil il-pandemija investigazzjoni li saret fl-axar xur u kif il-ħaddima tal-pjattaformi jħabtu wicċom maħafna regolaritajiet fostom nuqqas ta' pagamenti ta' bonusis, pagi baxi u kontratti mux bil-miktub. B'din il-leġislazzjoni minn ħaddem is-sandu diversi obbligi fostom li jassigura paga muxin inqas minn il-minima, lif, Pace li dettaljata, kontrat ta' xol, klasijiet ta' taxxa u oħrajn. Dwar u aktar tkellimna ma' direttur ġenerali tad departiment tal-Relazzjonijiet Industriali u tal-Impjik, Dajen Vella Muscat. Jistabiliċi il proibizzjoni ta' dak li il zero hour contract xinu, kontrat min si ta' xoll. Dak huwa projibit l-ħlif za' uċetċetżjoni li jammek. Jgħati u koll il-ħaddima li waraz min ta' probation kif naħidu l-periodu ta' prova, ikun jistaj saqsil l-employer tijaw għal kondizjoni jittiktar stablux xa' fil-futur tijaw, ħaġa li qabel ma' kelniġ fil-liġi. Apparti minn hekk se jiġi assigurat ukoll l-impjegat ma jistax jitwaqqaf mill jagħmel l ieħor barra mill-iskeda ta' xogħlu li ma jsirx taħriġ mingħajr ħlas u li l-impjegati jiġu marfa bil-kundizzjonijiet kollha tax-xogħol fost oħrajn. Dejjem vella Muskat appellat ukoll l-miniħaddem sabbi sabiex jilħaq jirregola f'dan il-perjodu ta' tranzizjoni. Ba' nappella l-employers illi jamlu l-homework taħħom, juhdu stokk ta' dak li edin fjom u anka jirrin li id-department biex qabel ma nibdew namlu l-funzjoni nil l-funzjoni ta' regolatur, nkunu u għom biex anka jimplementaw din il-liġi. Għalix ovjament, ridikun jafu xħaddim għandhom, ridikun jafu l-ħinijiet, x'tip ta' xolijiet għandhom biex kunu jistaw joffru il-pakket kifinu xira l-ħaddim. Dwar dan il-segretarju parlamentari għendi għallul sostna fuq l-importanza tal-introduzzjoni ta' dan il-pakket tal-ġijiet robusti, spiegaw koll dawn il-tibdiliet u introduzzjoniet ġew diskussi fit-tul ma' sħab soċjali f'diversi laqat tal-bord ta' relazzjoniet tal-impjik u b'mod ġenerali b'sħab sħab soċjali kolla jaqblu ma' dawn l introduzzjonijiet u emendi. Zitjiet li saret konsultazzjoni biex il-gvern jifem u koll il-perspettivi tal-ħaddim u ta' minni ħaddim, sostna li bekk se tġimħarsa d-dinjeta tal-ħaddima din il-liġi ta' mela ċara li minni ħaddem irriti għad mal ma' prinċipi li jemf din il-liġi biex bazikament nidġildu l-prekarijat u nofru laqwa drittijiet l-ħaddim